Skont il-mexxej Laburista, l-unika nuqqas tal-mara ta' Clayton Bartolo kien illi il-kariga tagħha kienet tajt mod u l-livell ta' servizzi li kienet tagħti bħala kwalità kienet tirrefletti kariga oħra. Klim il-Prim Ministru Roberta Bela ma' Net News l-erba wara nofsinhar meta kien mistoqsi dwar Amanda Muscat u 70,000 euro f'konsulenza li tħallset mit-taxxi tal-poplu meta kienet għadha qed tagħmel xogħol ta' personal assistant mar-raġel tagħha il-Ministru Clayton Bartolo. Qabel il-laqgħa tal-Grupp Parlamentari fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, Net News staqsa lill-mexxej tal-Labor min se jkun qiegħed jerfa' responsabilità ta' dawn iż-żewġ promozzjonijiet li ħadet fis-snin illi għaddew. Bela jinfex f'attakki partiġani bla bażi u b'iskumdità assoluta. Mistoqsi għalfejn ma rrafx lil poplu qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2022 b'dak li kien seħ bejn il-Ministeri ta' Turiżmu u Għawdex u l-eluf ta' euro li tħallset Muscat qabel qal illi il-poplu kien jaf. Fatt illi huwa skorret kif huwa biss jumejn ilu illi l-Prim Ministru żerżaqa illi kien keċċija. Imma għandi għax inkun skomdu xejn għaliex jiena d-deċiżjonijiet tiegħi ħadthom 3 snin skorruti ilu. Malfejn mettillux il-poplu ħallejtu joħroġ għal vot u kont deċiżjoni u kulħadd kien jaf. Tgħidux ma kontux Il-poplu ma kienx jaf. Il-poplu kien jaf daqs kif il-Net News illi kien daħlu korra dwar il-każ in kwistjoni, kien hemm investigazzjoni li għaddejja numru ta' snin kienet pubbliċizzata. Min se jerfa' responsabbiltà. Permetti li ftit. Jien diġà weġibtek illi d-deċiżjonijiet tiegħi ħadthom aktar minn 3 snin ilu. Net News taqsa lil Roberta Bela għalfejn meta jekk verament keċċjaw ma għax passi ulterjuri fuq min ta' mhux promozzjoni waħda iżda tnejn ta' 62,000 euro u 68,000 euro paga fis-sena rispettivament. Bela jibqa' jaħrab milli jwieġeb b'mod dirett. Żewġ promotions qalet. Min se jerfa' responsabilità tagħhom? Issa hemm l-istadju quddiem il-Kumitat Parlamentari għal ħarsien tal-istandards fil-ħajja pubblika li jrid jieħu żewġ deċiżjonijiet. L-ewwel waħda huwiex se jadotta r-rapport jew le. It-tieni waħda jekk jadotta r-rapport tkun x'sanzjoni sejjer jagħti. Ma min se jerfa' responsabilità tagħha? Diġà weġibtek illi irrid wieħed jistenna il-Kumitat Parlamentari biex wieħed jara x'sanzjoni se jkun qiegħed jagħti dak il-Kumitat, id-deċiżjoni tiegħi ħadd aktar minn 3 snin ilu. Mela qabel l-elezzjoni ġenerali. Tal-promotions, ġifieri ħallejtu hemm. Qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet jien ħadd id-deċiżjoni li dak l-impjieg ġie terminat. Aktar tard Net News taqsal il-mexxej tal-Labor biex jipprovdi l-evidenza tax-xogħol illi għamlet Amanda Muscat. Bela jistidinna naqraw ir-rapport tal-Kummissarju għall-Standards. Fil-fatt, mir-rapport joħroġ biċ-ċar illi l-mara ta' Clayton Bartolo qatt m'għamlet xogħol ta' konsulenza minkejja li kienet imħallsa aktar mill-Prim Ministru biex tagħmel dan. Fatt illi spiċċa anke ammettih Roberta Bela nnifsu. Il-Kummissarju għall-ħarsien tal-Standards jirrapporta b'mod ċar illi x-xogħol sar. Mhux xogħol ta' konsulenza. Is-sigħat tax-xogħol. Ħalset tal-konsulenza. Is-sigħat tax-xogħol illi wettaq kulħadd wettqithom hija wkoll u l-unika nuqqas li sab il-Kummissarju kien illi l-kariga tagħha kienet tajt mod u l-livell tas-servizz li kienet qed tagħti mhux għal dak li huwa sigħat imma l-kwalità jew in-natura tas-servizz li bdiet tagħti kienet tirrifletti kariga li kienet waħda inqas. Francesco Catania, Net News.